Waqt sqarrija ministerjali fis-seduta parlamentari l-4 wara nofsinhar, il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar id-deċiżjoni tal-Gvern biex Malta tirrikonoxxi l-Istat tal-Palestina f'Settembru li ġej, propju qabel tibda 80 edizzjoni tal-Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda. Dr. Abela sostna li dan tħabbar ukoll mis-Segretarju Permanenti tal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Turiżmu, Christopher Kutajjar, li hu l-mibgħut tal-Gvern fil-konferenza ta' livell għoli fuq is-soluzzjoni taż-żewġ stati bejn Iżrael u l-Palestina tal-istess Ġnus Magħquda. Il-Prim Ministru tenna li din id-deċiżjoni ġiet imħabbra issa minħabba l-fatt li dan hu l-mument opportun biex ikollu l-akbar effett possibbli favur il-mixji lejn is-soluzzjoni taż-żewġ stati. Dan anke fi sfond li diversi stati oħrajn ħadu l-istess linja ta' dan il-Gvern fosthom Franza u Renju Unit. Dr. Abela tenna li d-dinja kollha tinsab ixxukjata bis-sitwazzjoni umanitarja fil-medda ta' Gaza b'eluf ta' Palestinjani li letteralment qed imutu bil-ġuħ. Hawnhekk tenna li bħala Stat Membru tal-Ġnus Magħquda l-Gvern Malti jikkonferma li jemmen bisħieħ li l-ebda bniedem m'għandu jgħix fil-biża' jew flaks. Se nkomplu nisħqu sabiex l-ostaġġi vittmi tal-attakki brutali tas-7 ta' Ottubru 2023 jinħelsu kollha kemm huma. Li l-għajnuna umanitarja tidħol bla xkiel ġewwa Gaza u li jinħolqu il-kundizzjonijiet meħtieġa biex tiġi stabbilita l-paċi. U aħna mhux qed nisħqu bil-kliem biss. Aġixxejna bil-fatti u tajna eżempju ċar. Il-Prim Ministru fakkar kif pajjiżna laqa' tfal u familji li sofrew mill-atroċitajiet ta' din il-gwerra u ġew ipprovduti mhux biss b'saqaf fuq rashom iżda wkoll bl-aqwa kura medika possibbli. Sab ferm għalhekk sodisfatt li kif kelli l-okkażjoni nistqar qabel ser ikun gvern immexxi minni li jieħu dan il-passiwi li jirrikonoxxi l-Istat tal-Palestina. Bilan li anka f'din il-kwistjoni Malta tkompli tagħti kontribut għaqli lejn il-paċi u d-dialogu fil-Lvant Nofsani. Grazzi, Sur President.